Fis-seduta parlamentari tal-4 il-Ministru Ġewwa Etienne Abela kixef in-nuqqas ta' kredibilta u anke direzzjoni min-naħa tal-Partit Nazzjonalista fejn jidħol il-qasam tant kruċjali tas-saħħa anke jekk ripetutament jinfexxu f'retorika negattiva f'dan ir-rigward. Il-Ministru Abela kienet jipparteċipa fid-dibattitu parlamentari relatat mal-ftuħ ta' dipartiment ġdid li se joħsib il-Bank tad-Demm, ċelloli u tessuti fejn ħabbar kif dan il-proġett mistenni jitlesta sal-aħħar tas-sena d-dieħla. Anke waqt il-ħin dedikata għal mistoqsijiet parlamentari, il-Ministru indirizza nuqqas taqbil tal-Oppożizzjoni brabta mal-proġett tal-Pawla Hub fejn il-kuntratturi tieħed quddiem arbitraġġ mill-Gvern wara li dan ma norax l-obbligi kuntrattwali tiegħu. Li jekk għandek kontrattur qed jitlob il fuq minn 18 miljun euro. U l-arbitraġġ aġġudika li aħna fadlinna nħallsu biss 500,000 euro. Dik mhix rebħa l-Gvern. U din mhix kwistjoni ta' Gvern, din kwistjoni tal-poplu. Mela fil-li qed tgħidulna li għamilna sew li fittixna favur l-interess tal-poplu Malti. U fil-li qed tgħidulna li fallejna u qed inħawdu. Jien ma nistax, onorevoli, onestament ma nistax nifhem. Wara fid-diskors tiegħu il-Ministru Abela saħaq li fil-waqt li jaċċetta kull kritika ma jistaqat jaċċetta dik li tkun ibbażata fuq il-qere, dan fil-waqt li nnotaw ukoll kif il-kelliem tal-Oppożizzjoni għas-saħħa Adrian Deligja isemmi biss il-każ ta' tliet sptarijiet hawn stqar li għalkemm il-Gvern ħadd talimiet minn dan il-każ u qed jaħdem favur l-interess ta' pajjiżna, is-settur tas-saħħa mhux biss dan. Għal-kritika tad-deputat nazzjonalista Ian Vassallo Ħaġi brabta ma' twaqqif ta' Northern Hub, il-Ministru Abela sostna kif id-dawl ta' ċirkostanzi ma jagħmilx sens li wieħed jiftaħ sptar ieħor li ma jkunx jista' jitħaddem kif suppost. U allura la nafu li aħna rridu sptari kbar f'Għawdex u rridu nerġgħu nirrijabilitaw il-St. Luke's u l-Kering Grek. L-istaff biex ma nafx 3 snin, 5 snin oħra, 7 snin oħra. L-istaff biex ikollna Northern Hub funzjonanti. Min feħħa jiġu l-istaff? Issa għajdulna intom min feħħa jiġu l-istaff. Kien hawn li indirizza wkoll id-diskors brabta ma' speċjalisti li jħallu pajjiżna e kif innota li l-maġġoranza assoluta ta' dawn il-professjonisti qegħdin jerġgħu jirritornaw f'pajjiżna biex joffru servizz aqwa anke fid-dawl tal-ftehimiet kollettivi li ġew iffirmati. Dan apparti wkoll li għaddejja ħidma biex jiġu qatt ta' konsulenti jservu fuq isma' varji fil-qasam tas-saħħa. Rigward it-tnaqqis tal-listi ta' stennija, il-Ministru Abela tkellem dwar il-fatt li l-MRIs tal-Gvern jaħdmu kważi l-ħin kollu fil-waqt li r-ribatt tal-kritika tal-Partit Nazzjonalista brabta ma' servizz tal-mobile MRI. Qed nużaw l-MRI scanners tal-privat. Tgħidli xorta hemm il-waiting list, imma ma jfissirx li l-professjonisti li għandna mhumiex jaħdmu flat out. L-MRI scanners ġewwa Mater Dei jieqfu biss sagħtejn kull ġurnata. L-ebda scanner ieħor fid-dinja ma jaħdem daqshekk. Il-Ministru Abela kellu ċans jaqsam ta' ċifri rigward l-investiment fil-qasam tas-saħħa s-sena d-dieħla kif imħabbar fil-baġit meta mqabbel mal-2012 fi żmien l-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista. U rejna figuri li ma jista' jiġħadhom ħadd, figuri li saħansitra qed juru żieda fl-investiment f'dan is-settur li ivarja minn żieda ta' 200% għal żieda fenomenali ta' il-fuq minn 1000%. Għax imbagħad ħafna paroli nistgħu ngħidu, imma l-importanti is-sugu, l-importanti il-fatti.